Ftit tal-ġimgħat ilu Jerome miet kawża tal-marda tal-kanċer. Iżda minkejja li m'għadux magħna se jibqa' jferraħ in-nies. Dan permezz tal-għaqda Smiling with Jerome, għaqda li twildet wara l-mewt ta' Jerome. L-għaqda organizzat Open Day fl-Iskola Santa Monica fil-Gżira bil-għal li jinġabru fondi għal familji fqar fl-Albanija. Net News kellem mal-familja ta' Jerome fejn esprimew il-kuraġġ tagħhom minkejja t-telfa. Huma tkellmu wkoll dwar il-missjoni tagħhom. L-attività llum Smiling with Jerome ġejja mill-fatt li kif miet it-tifel 7 ġimgħat ilu Ġozett ġie ġiladja li inwaqfu din l-inizjattiva Smiling with Jerome biex it-bissima tat-tifel iwasslu f'nies li huma nqas ix-xurtjati. B'kombinazzjoni ġiet li morna l-Albanija fejn it-tiju l-isqof biex nistruħu ftit morna ħana bħala familja u kelli l-oħti magħna l-Sister Rachel. Hemmhekk iltqajna ma' ħafna faqar, missejna ma' ħafna nies faqar għax għalhekk morna biex nesperjaw din is-sitwazzjoni u ħadna d-deċiżjoni li nagħmlu xi ħaġa għal dawn in-nies. Ġozett tefet post fuq Facebook fej qalet jekk hawn xi nies li lesti jisponsorjawna biex nieħdu xi drawing books għat-tfal u qed ngħidlek inkredibbli l-Maltin. Daqfaqawna tant illi mlejna container u ħajkonna naħseb nagħmlu t-tieni wieħed għax tant baqgħu ġejjin il-Maltin b'affarijiet ġodda fiha manti biex intuhom in-nies fqar illi we were impressed. Jerome dejjem barra it-trademark it-bissima tiegħu ma' kull min kien jiltaqa' kien iħallilhom messaġġ ta' tama u ta' kuraġġ għalkemm hu kien għaddej minn żmien verament diffiċli u aħna nixtiequ li bekk l-inizjattiva għamilniha biex kull min niltaqgħu miegħu anke lil min ma nafuhx nuruh illi hemm in-nies warajhom, intuhom il-kuraġġ, intuhom it-tama u li qatt m'għandhom jaqtaw qalbhom. Tkellimna wkoll mal-madri tas-Sorijiet Agostinjani, Sister Rachel Frendo, it-tija ta' Jerome, fejn qaltilna kemm Jerome kien ifisser ħafna għas-Sorijiet. Jerome kien mindu kien żgħir viċin ħafna tagħna sisters, peress li huwa parti mill-familja u x'hekk. U baqgħu viċin tiegħu sal-aħħar. Xi ħaġa li impressjonat il-ħafna minnhom jiġifieri li kienu viċin tiegħu hija d-bissima tiegħu, is-sens tal-truiżmu tiegħu, speċjalment dan l-aħħar kien ikun muġuħ immens, però t-tifel baqa' sal-aħħar moħħu fatt ieħor. Qatt ma ħalla din il-marda tal-qu fih innifsu tissegregah u twaqfu milli jħobb. U dik kienet ħaġa li bħala Sorijiet impressjonatna ħafna għaliex hija kwalità jiena nsejħilha virtu rari ħafna għax meta bniedem qed ibati faċli ħafna jingħalaq fiċ-ċirku tiegħu. Għal din l-Open Day kien hemm diversi attivitajiet fosthom logħob għat-tfal, kantanti distinti u sezzjoni tal-klieb tal-Pulizija. Il-Malta Medical Students Association, l-MMSA, offrit servizzi b'xejn ta' testijiet mediċi lill-pubbliku. Qegħdin nieħdu il-pressjoni, qegħdin nieħdu il-livell ta' zokkor, qegħdin nieħdu l-BMI, ġifieri fej il-persuna tintiżen u jeħdula it-tul biex jiċċekkjaw jekk il-weight tagħha huwiex fir-range normali. U bażikament aħna nagħmlu ħafna minn dawn il-health checks biex dejjem inżidu l-awareness mal-poplu. Permezz ta' attivitajiet bħal dawn, Jerome jibqa' ħaj fil-qalb tal-Maltin filwaqt li jkompli jferraħ lil dawk fil-bżonn.